600 ruħ li ma jafux lil xulxin kielu l-ikla ta' nofsinhar f'jum il-miliet fl-imkien. Laqgħathom l-ikla li bħallum il-Caritas torganizza fil-kuruturi ewlenin tal-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana u li għandha lan li tospita lil min jinsab waħdu jew m'għandux mezz sabiex iqatta' miliet b'dinjità. Għall-ewwel darba għall-okkażjoni intramat anke tinda fil-bitħa ċentrali. Kielu fil-Kurja minn tfal ta' 3 snin sa' anzjani. Fuq il-mejda sabu tistennihom kartolina tal-miliet bil-awguri imħejjija mit-tfal tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Madwar 100 volontier qattaw in-nofs ta' nar ta' filgħodu il-bot mill-eżiż tagħhom biex joħolqu atmosfera ta' ferħ u li taqqat. Ikkoordina x-xogħol tal-volontiera Peter Paul Gawci. Hija esperjenza unika, hija esperjenza sabiħa u għalija hija xi ħaġa importanti għalkemm ovvjament tkun il-bot mill-familja, però l-familja kollha jrid inkun magħhom il-lejla. Ma' TVM News l-uffiċjal tal-Caritas Marika Kassar qalet li fost l-oħrajn il-Kurja laqat lir-residenti ta' djar u diversi ċentri tal-Caritas li hawn f'Malta. Din hija waħda mill-attivitajiet importanti immens fil-kalendarju ta' Caritas. Xi ħaġa l-qalbna immens, il-Prison Inmates Program ilhom ħafna ġranet iġorru l-equipment il biex nibdlu kċina wkoll u llum ikunu qegħdin jippreparaw l-ikel biex joħroġ minn din il-kċina u jiġi servut lill-mistiedna tagħna. L-ikla okkażjoni wkoll biex il-mistiedna jiftħu qalbhom ma' social workers bit-tama li jsibu l-għajnuna. Fuq kull mejda għandna volontier u l-iskop tagħhom hu li huma they befriend dawn il-guests tagħna jagħmluhom at ease u jekk jiftħu qalbhom magħhom jieħdu nota u mbagħad id-dettalji jgħadduhom lis-social work unit. Tajjeb ngħid li pereżempju dis-sena kellna daqsxejn nota partikolari għaliex kellna xi nies li huma separati illum kienu se jkunu weħedhom u talbu biex jiġu jagħmlu l-volontarjat magħna għal din il-ġurnata. Għall-ikla tal-Caritas attendew il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela, il-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg, l-Arċisqof Charles J. Scicluna u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. L-ikla tal-Miliet tal-Caritas ilha tiġi organizzata mill-2015.